Jekk il-Bibja hija frott ta' komunità li temmen u hija indirizzata lil komunità li temmen, ifisser li l-aqwa post fejn jiena nisma' l-kelma talla huwa dejjem il-komunità. U dana għaliex il-Bibja hija frott tal-komunità indirizzata lil komunità li temmen. Allura l-aqwa post fejn jiena nisma' il-kelma talla hija fiħdan il-komunità u bl-aqwa mod meta l-komunità li temmen qed tfaħħar lill-Alla li jitemmen fih. U allura fil-liturġija, waqt il-liturġija tista' tkun il-qoddisa l-Ewkaristija tista' tkun it-talb tal-brevjar tal-liturġija tas-sejat, tista' tkun grupp li qiegħed jitlob il-metodu tal-lezzjo divina u ħafna modi oħra kif aħna nitolbu, nirriflettu, nisimgħu il-kelma ta' Alla. Allura l-aqwa mod fejn nisma' l-kelma ta' Alla huwa fiħdan il-komunità miġbura f'isem Ġesu Kristu tfaħħar lill-Alla li hija temmen fih u li madwaru hija miġbura. Sa qegħdin ngħidu tisma' l-kelma ta' Alla u r-raġuni hija mhux taqra jew inkella tara il-kelma ta' Alla, qegħdin ngħidu tisma' għar-raġuni li propjament il-kelma ta' Alla għandha titħabbar, mhux tinqara, titħabbar. Il-letturi, pereżempju, waqt il-qoddisa mhux jaqraw il-kelma ta' Alla għandhom imma jħabbru il-kelma ta' Alla. U r-raġuni hija li l-kelma ta' Alla l-Bibja hija speċjalment meta qiegħda tinstema' fil-liturġija, hija kelma ħajja u kelma li tagħti l-ħajja hija stess. Allura propjament meta aħna qegħdin f'waqt il-liturġija nisimgħu il-kelma ta' Alla tiġi mħabbra lilna, għandna nisimgħuha mhux naqrawha għax inkella innaqsula mill-qawwa tagħha li hija kelma ħajja imħabbra lilna. Għax fil-liturġija mbagħad, speċjalment fil-qoddisa, fiċ-ċelebrazzjoni tal-qoddisa, il-kelma tal-Alla nnifisha issir it-tweġiba ta' min qiegħed jismagħha. Pereżempju, fil-qoddisa għandna s-salm responsorjali, wara l-ewwel qari is-salm responsorjali. Dak huwa dak il-vers li aħna nirrepetu, dak huwa ir-risposta tagħna, tweġiba tagħna għal kelma ta' Alla li qiegħda tindirizzana. L-istess kelma imbagħad issir l-istqarrija tagħna speċjalment nhar ta' Ħadd meta aħna bil-wieqfa nistqarru flimkien il-fidi tagħna, il-kredu. Mela l-kelma ta' Alla issa se ssir l-istqarrija tal-fidi tagħna. Il-kelma ta' Alla wkoll fil-qoddisa b'mod speċjali issir propju it-talba tagħna u dan nagħmluh fit-talba tal-ġemgħa dik li nsejħula it-talba tal-fidili. Iktar minn hekk, pass ieħor, il-kelma ta' Alla mbagħad issir l-offerta u anke l-għotja. L-offerta min-naħa tagħna u l-għotja li jagħtina lura Alla tal-kelma ta' Alla li ssir laħam fuq l-artal, issir il-ġisem u d-demm imqaddes ta' Ġesu u Alla jerġa' jagħtihulna lura biex nirċevuh fit-tqarbin. Mela allura l-kelma ta' Alla f'dan il-każ f'waqt il-liturġija, speċjalment fil-qoddisa, hija kelma tas-sew ħajja li ssir il-persuna ta' Ġesu Kristu u tingħata lilna bħala id-don, l-għotja, ir-rigal mingħand Alla nnifsu. Fil-fatt, fin-nofs tal-qoddisa bejn il-liturġija tal-kelma wara, pereżempju wara it-talbiet tal-fidili, u qabel l-offertorju stess, is-saċerdot jagħmel ġest li ħafna drabi ma narawx u ħafna drabi laqqas isir. Fuq l-artal ikun hemm maktur żgħir li jissejjaħ il-korporal. Propjament il-saċerdot qabel jagħmel l-offerti, qabel jipprepara l-offerti biex imbagħad jikkonsagrom f'isimna, jiftaħ dak il-maktur forma ta' salib. Jinfetaħ propjament forma ta' salib. U dan għaliex kif jgħidu d-dixxipli ta' Emmaus, meta jarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs, jgħidu ma kienx qalbna taħraq meta hu kien qiegħed jiftħilna l-Iskrittura,
Mela hemmhekk dak il-ġest il-saċerdot jiftaħ il-korporal dak il-maktur qabel l-offerti ikun qisu qiegħed jagħmel pont bejn Ġesu ifisser lid-dixxipli tiegħu li aħna jiftħilhom il-kelma tiegħu u għalhekk aħna fl-Evanġelju inqumu bil-wieqfa. Issa se jiftaħ lilu nnifsu fl-offerti, fil-konsagrazzjoni, fit-tqarbin, se jiftaħ lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib u jingħata lilna. Allura dak il-ġest qiegħed ikun pont bejn il-kelma tal-Alla li tinfetaħ għalina minnu stess imqajjem mill-mewt għal u stess jiftaħ lilu nnifsu fuq l-artal biex jingħata għalina. L-artal huwa iċ-ċelebrazzjoni tas-salib, tal-mewt ta' Ġesu u tal-qabar vojt għax Ġesu iqum mill-mewt.